Fl-aħħar elezzjoni ġenerali l-Partit Nazzjonalista tella żewġ deputati minn fuq il-5 distrett, l-eks Ministru Nazzjonalista Ninu Żammit u d-deputat Franco De Bono. Fit-tielet u r-raba post rispettivament ġew l-eks Ministru Nazzjonalista Luis Galea u l-eks Segretarju Parlamentari u llum Kummissarju għat-tfal Helen D'Amato. Fil-waqt li Ninu Żammit, Luis Galea u Helen D'Amato mhux se joħorġu minn jeddhom bħala kandidati, Franco De Bono ġie kkundannat u ma tħallix jikkontesta l-elezzjoni li ġejja f'isem il-Partit Nazzjonalista. Fost il-kandidati li ddikjaraw sa minn kmieni l-intenzjoni tagħhom li jkontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq dan id-distrett kien hemm Herman Schiavone li kontesta l-ewwel darba l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista fl-1987. Iżda fl-aħħar sigħat ħabbar li anke Herman Schiavone twaqqaf milli jikkontesta mal-Partit Nazzjonalista fuq il-5 distrett minkejja li kien il-Prim Ministru stess li 3 snin ilu għallu biex jibda jaħdem bħala kandidat. 3 snin ilu jiena kont iltqajt mal-Prim Ministru u l-Prim Ministru kien għalli biex nibda naħdem fid-distrett u allura illum bir-raġun kollu wara li għamilt 3 snin naħdem fid-distrett in-nies qed ħajjistaqsu x'inhi ir-raġuni illi jiena minix nikkontesta. Mill-assenza ta' Herman Schiavone se jgwadanja l-aktar Manuel Delija, il-kap tas segretarjat tal-Ministru Austin Gatt, li kien appoġġjat uffiċjalment mill-preżentatur Lu Bondi li ġu kuġin tal-istess Ministru Austin Gatt. Il-Manuel nafu bħala student l-Università, mexxa il-moviment tal-istudenti l-Università minn dejjem laqatni bħala bniedem intelligenti, bniedem b'determinazzjoni kbira tal-pajjiż għandu bżonn nies ta' l-intelligenza, tal-integrità u tal-passjoni għal-politika li għandu u. Matul din il-leġislatura minkejja twissijiet li sarulu qabel kien approvat mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista baqa' għaddej bil-kampanja tiegħu fuq il-5 distrett bit-titlu Delija PN. Delija li fl-aħħar snin sar il-wiċċ sinonimu mal-falliment fir-riforma ta' trasport pubbliku flimkien ma' Claudio Grech li wkoll se jkun kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni li ġejja u ma fost l-iktar persuni qrib il-Ministru Austin Gatt. Għalhekk l-aħħar deċiżjoni tal-Eżekuttiv Nazzjonalista li ma jaċċettax il-kandidatura ta' Herman Schiavone minkejja li anke l-eks kap nazzjonalista Edi Fenekadami qal li għandu jkun aċċettat qed titqis bħala sinjal ieħor ta' kemm fil-Partit Nazzjonalista għadha tgħaddi tal-Ministru Austin Gatt.